Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Jien Sister Teresa, insellimlek u nilqek għall-programm tagħna Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna. Insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Ngħidu flimkien din it-talbek li kienet ħafna l-qalb il-Qaddisa jekk li qegħdin nitkellmu fuqha. U Alla tiegħi, irrid inqiegħed it-tama tiegħi fik biss. La darba inti tista' kollox. Ħajjoġbok tnissel fruħi din il-virtu li nixtieq. U sabiex nikseb din il-grazzja mill-ħniena bla istijak, irrid intenni ta' sikwiet. O Ġesu, ta' qalb ħelwa wumli, għamel lil qalbi bħal dik tiegħek. Nkomplu eżis semmija fej ħallejna l-aħħar darba qegħdin naqraw dawn l-aħħar ħsibijiet li din il-Qaddisa kienet tajt lil ħuta u anke lil xi sorjiet oħra li kienu jkunu magħha waqt il-marda tagħha minn April sa Settembru. Nixtieq eżis semmija però qabel inkompli nerġa' nsemmi it-tliet talimiet importantissimi li għalmitna fl-aħħar programm li kellna. Għaltilna li meta ma jifmunix jew niġu iġġudikati iktar milli niddifendu ruħna ara sa tgħidilna. Għandna nżommu skiet għax iskiet jagħtik paċi interjuri. Waqt li kienet qed tkellem l-oħta qed tgħallem ukoll lilna din, araw x'ħadd sa terġa' tgħidilna. Nużaw ix-xabla tal-Ispirtu fuq fomna sabiex nerfgħu u naqdu lill-oħrajn min-nuqqasijiet tagħhom anki meta dan il-qadi iġibilna qitbatija. Fl-aħħar rakkont x'għalmitna eżis semmija. Isimgħu li ma għandna qatt niġġudikaw lill-oħrajn. Ejjew inkomplu naraw hekk lil din il-Qaddisa fis-sempliċità tagħha fil-mart u tbatijiet tagħha toħroġ minn fomma dan it-talim hekk prezzjuż. Kien is-7 ta' April u oħta Pauline beda jiġiha biża' fuqha. Kif kienet se tkun il-mewt tagħha? Kellha raġun u xtara qudiema lill-oħta żgħira riżqa lejn il-mewt. Allura tgħidilna waqt li ħallejta tintebaħ bil-biża' li kelli, staqsejta dwar kif kienet taħseb li setet tiġi fuqi il-mewt. Iweġbitni bit-bissima kollha ħlewwa. Oħt, Alla għad jixorbok bil-ftit il-ftit bħal qatra nida. U fil-fatt Madre Agnese mietet fit-28 ta' Lulju 1951 wara li għaddiet xi jiem f'koma. Il-Qaddisa oħta hawnhekk qiegħda bħal tħabbrilha dan 54 sena qabel. Fit-18 ta' April tinsewx li hawnhekk eżis semmija f'April qiegħda titkellem moħħta fuq dak il-perjodu ta' żmien li għamlet bħala majestra tan-novizzi. Kompli tgħid Pauline,
Kienet għada kif qalt li fuq xi umiljazzjonijiet towġieħ il-qalb li kienu ġeluha sofri xi sorjiet u malaj żiedet Terezina. Huwa b'dan il-mod li Alla jagħtini l-mezz sabiex jiena nibqa' dejjem ċkejkna, iżda dan huwa dak li neħtieġ tassew. Nibqa' dejjem ħinja għax b'xi mod dejjem nasal biex f'nofs kull tempesta inżomm sħiħa fija il-paċi ġewwinija. Importanti, il-paċi ġewwinija. Attenti għawez is-semmi għax se tallimna xi ħaġa importanti. Tgħidilna, jekk tiġi xi soru inti xi ħabiba jemini. Tkompli tajt Terezina, tiġi xi soru tgħidli fuq xi tilwima li kellha ma' oħra. Qalet noqgħod b'sebgħinejn sabiex ma nisħonx la għal waħda u lanqas għall-oħra. Biex nieħu eżempju waqt li nħallija tgħid li trid jeħtieġ li noqgħod inħares lejn it-tieqa waqt li fil-ġewwieni tiegħi nitenna bid-dera sabiħa tas-sema, is-siġar, il-fjuri. Qiegħda tifhimni oħt tara. Proprju issa, waqt it-taqbida tiegħi minħabba Sorex, qatt nitaxxa inħares lejn żewġ safar ħelwin bħaċċaw l-brix iswed qegħdin jilagħbu bejniethom fil-għalqa u bqajt fil-paċi daqs li kieku kont qiegħda nitlob. Huwa minnu li s-siliet ma' din uħti għalhekk ninsaba jiena ħafna. Iżda xorta waħda ma nibżax minn dan it-taqbid għax nara li hija r-rieda ta' Alla li nibqa' nissielet sal-mewt u madre tiegħi qalet lill-oħta itlob għalija. Terezina marida kif kienet tħares lejn uħta Polin u tgħidilha meta nitlob għalik. La ngħid it-talba tal-missierna u lanqas is-sliema, imma wara li nerfa' qalbi f'Alla ngħid biss u Alla tiegħi għati lill-madre tiegħi oħti kull xorta ta' ħwejjeġ tajba u jekk jista' jkun ħobba dejjem iżjed. Xi mument tal-ġurnata hekk irrakkuntatilha dan li ġej. Oħt qaltilha, kont għadni żgħira ħafna fl-età. Meta t-tija kienet tatni storja x'naqra li lili ħallitni mistaġba bosta. Fija bdew ifaħru lil waħda l-liema fl-iskola. Għax din kellha l-ħila tuża moħħa biex waqt li ma toffendi lil ħadd teħles minn kull inkwiet. Fuq kollox rajta bi kbira naqra dan il-kliem li ġej. Lil-waħda qaltilha ara, int ma taħtix. Lill-oħra, int għandek raġun. U fil-qiegħ ta' qalbi qed le, hekk mhux sewwa. Din il-għalliema ma kienx imissa tħalli l-biża' jaħkimha daqshekk. L-tfal li kellha taħt idejha imissa qaltilhom il-verità meta kienu mxew ħażin. U anki juxekku l-ġenituri ma' wliedhom. L-għalliema hekk kif qed tajtaw ma' l-istudenti jeħtieġ li magħhom inkunu sinċiri u ngħidu l-verità. Tkompli Teriż. U sa issa għadni ma bdilx il-ħsieb tiegħi tassew li huwa minnu li jinkelli ħafna nkwiet f'ħajti minħabba fek. Għax kieku hija ħaġa hekk ħafifa li taqbad u tqiegħed il-ħtija fuq min ma jkunx qudiemek biex bis-saħħa ta' hekk tikkalma mill-ewwel lil min ikun ġie joqgħod igemgimlek. Veru, ma jien naħsibha mod ieħor. Tassew hija ħaġa qiebsa għax m'iniex maħbuba. Terezina hawnhekk kellha n-novizzi tinsewx u kienet twissihom spiss. U fuq hekk dawn mhux dejjem kienu ikunu kuntenti bli tgħidihom għalhekk qed tgħidilna dal-kliem li mhux dejjem kont maħbuba. Iżda tkompli jien ngħid dejjem il-verità kollha. Jekk xi ħadd ma jridx jismagħha, ma jiġix għandi.
tkompli tajt. Qatt ma għandna nħallu t-tjubija tinbidel fi djufija ta' ħasra meta nkunu ċanfarna lil xi ħadd għax hekk ikun meħtieġ. Għandna nibqgħu kalmi bla ma nħallu lil qalbna tinafas sa ma nitturmentaw lil nfusna għax forsi nkunu weġġajna lil xi ħadd f'qalbu jew forsi rajnih isofri u jibki. Jekk noqogħdu niġru wara dik li tkun għax iċ-ċanfira f'waqta tkun ħadita bi kbira, nagħmluha aktar ħsara milli ġiet. Meta nitilqu weħeda jitħoss il-ħtieġa li ddur lejn Alla sabiex tifhem in-nuqqasijiet tagħha u tummilja ruħha qudiemu. Jekk nimxu mod ieħor, hekk li tidra tiġi mfarġa wara kull ċanfira mistħoqqa f'kull ċirkostanza ġdida, tibqa' dejjem iġġib ruħha bħal tifla infiżda żejjed li ssabbat saqajha u tibqa' tibki sakemm omma toqgħod tixxuttala kull dema. Ara kemm kienet retta il-qaddisa. Iva hi, jekk inti li qed tismani għandek bżonn tikkoreġi. Ikkoreġi anki jekk taf li lil dak li jkun mhux se togħġbu, imma int trid timxi fil-verità. Propju hekk qed tallimna. Eżis semmijaw nek spiċċajna it-tmien ħsibijiet li Teris irrakkuntat lil Pauline tul ix-xahar ta' April. Allura issa nibdew l-aħħar ħsibijiet tagħha f'Mejju tal-1897. Hawn il-marida Tereżina, il-marda tagħha bdiet dieħla il-ġewwa dejjem aktar. Is-sola l-aktar mal-lejl kienet tifnija. F'nofs dan ix-xahar Santa Teresa tal-Bambin Ġesu kontra qalba kellha ma tibqax tieħu sehem fl-atti komuni bħal reċta tal-Uffiċċju Divin u r-rikreazzjoni flimkien. Waqt dan l-uġieħ tal-marda tagħha isimgħu sa tajt, il-qaddisa ntelqet għal kollox fir-rieda ta' Alla u bit-tbatija kitbet xi jietri u poeżiji. Fosthom il-poeżija fuq il-Madonna. Għaliex inħobbok daqshekk Ommi Marija? Li din tista' titqies bħala it-testament Marjan tagħha. Isimgħu sa tajt fl-ewwel ta' Mejju. Mhix il-mewt li ġejja tfittixni lili, imma Alla. Il-mewt mhix xi fantażma, mhix xi fatat tal-biża' kif iġibu ilna fl-istampi. Fil-katekiżmu tallimna li l-mewt hija l-firda tar-ruħ mill-ġisem u dan huwa kull ma hi. F'mument minnhom ferħana fetħet fomma u qalet: Illum qalbi ntlieta l-kollox biss li mis-sema. Tlabtek bil-qalb il-Verġni mbirka l-bieraħ fil-għaxija waqt kont qed naħseb li kien wasal biex jibda x-xahar sabiħ tagħha qed tajt x-xahar ta' Mejju. Mbagħad irrakkuntat lill-oħta: Inti l-lejla ma kontx magħna fil-ħin tar-rikreazzjoni fl-imkien għod. Il-madri qaltilna li wieħed mill-missjonarji li kien telaq ma' Patri Roland laħaq miet qabel ma wasal fil-post tal-missjoni. Dan il-missjonarju żagħżugħ tqarben fuq il-vapur bl-ostji li l-Karmelu tagħna kien tal il-Patri Roland. U issa huwa mejjed bla ma kien jeħtieġlu jwettaq xi għamla ta' appostolat, bla ma kellu joqgħod iħabbel rasu biex ngħidu aħna jitgħallem jitkellem biċ-Ċiniż. Alla taħ il-palma tax-xewqa. Ara kif hu ma jeħtieġ lil ħadd. Issa dan Patri Adolfo Roland kien moti bħala wieħed miż-żewġ ċaħwa missjonarji lill-qaddisa sabiex jitoffri t-talb u s-sagrifiċċji tagħha għalihom
Dan tatula bħala huwa missjonarju Madre Gonzaga fis-sena 1896. Issa Pauline tgħidilna dakinhar. Jien kont tgħidni ma nafx li Madre Gonzaga kienet tagħta lil Patri Roland bħala huwa spiritwali ieħor. Il-kliem li qalt li kien miktub lilha stess minn Patri Roland. Iżda billi l-madre ma kienx tagħta l-permess li tkellimni fuq dan kollu, qalt li biss b'dak li kienet semet fir-rikreazzjoni. U Pauline tajt kien sagrifiċċju kbir għal Terezina li żżomm sikta għal kważi sentejn fuq ir-rapporti li kellha ma' dan il-missjonarju. Il-madre kienet talbita wkoll tbitter xi ħaġa għalih fuq biċċa parċmina. Billi jien kont qiegħda nieħu ħsieb tal-pittura, tajt Pauline se tiġi tfittixni biex titlobni l-parir tiegħi u bis-saħħa ta' hekk kienet tafdali is-segret kollu minflok. Ħbit li kollox mill-aħjar li setet, hekk li saħansitra ġiet tissellef xi affarijiet biex tillostra d-deb mingħajr ma qaltli xejn. Jien dak li kienet qed bitter għal dan il-missjonarju kont inżommu fuq il-mejda kienet tiġi però mbagħad terġa' tqiegħdu mingħajr ma titkellem xejn. Dan sirt nafu wara xi żmien. Kien biss 3 xhur qabel ma mietet li l-Madre Superjura qaltilha lil Terezina li setet tkellimni bil-libertà fuq hekk u fuq kull ma riedet. Fis-7 ta' Mejju Pauline tgħidilna. Kienu s-7 ta' filgħodu meta qalt li illum hija ġurnata straordinarja għalhekk waqt li kont qiegħda nilbes kantajt ma' Joey. Ġurnata straordinarja tfisser jum ta' ferħ f'xi festa meta s-sorijiet ikunu jistgħu jitkellmu flimkien b'libertà akbar, ikantaw u jferħu lil xulxin aktar mis-soltu waqt il-ħinijiet tar-rikreazzjoni flimkien. U l-poeżija ma' Joey li kienet qed tkanta kienet kitbita l-qaddisa nfisha għall-festa ta' Madre Agnese ta' uħta Pauline li kitbita fil-21 ta' Jannar 1897. F'mument ieħor iddun lejn uħta din Terezina u tgħidilha il-familja tagħna biex seddu mwies fuq din l-arta. Meta nkun fis-sema insejħilkom il-kol malajr ħafna. U kemm inkunu ħinja hemm. Aħna il-kol predestinati. Issa din is-semmija mhux qed tgħidha għal ħuta biss imma anki lilek li qed tisma' qed tgħidlek int ippredestinata għas-sema. Naħsbu għas-sema kif qed tallimna din il-qaddisa. Isimgħu xi ħlewaw. Ħanaraw kif dejjem taqleb dak li hu materjali biex ngħidlek ta' ilbu spiritwali. Qed tgħid minix ħlifni sol u nerġa' nisol jisni xi ferrovija hekk kif tasal fl-istazzjon. Iva, jien ukoll qed nasal fl-istazzjon u x'taħsbu li hu dan l-istazzjon li qed issemmija qed tgħid tas-sema. Ara jiena wkoll qed nasal fl-istazzjon is-sema u qiegħda nħabbar dan. Kienet tafu x'vera li kienet marida ħafna u li dalwaqt tmut. Fid-9 ta' Mejju qalet nistgħu ngħidu bla ma nkunu qegħdin niftaħru li jirċevejna ħafna grazzi u dwar speċjali ta' ninsabu fil-verità u naraw il-ħwejjeġ fid-dawl veru tagħhom.
Pauline, kif kienet ħdejja, kelmet lil Terezina u għaltila dwar dak li xi drabi nħossu bla marridu. Bħal meta lanqas biss jgħidulna grazzi wara li nkunu qdejna lil xi ħadd. Wiġbita Terezina, niżgura koħt li jiena wkoll kelli esperjenza ta' dan li qiegħda tgħidli. B'dana kollu ma nħallix li niġi maqbuda f'xi nassa, għax din id-dinja ma nistenna ebda ħlas. Isimha għax sa tajt is-semja. Kull ma nagħmlu għal Alla. Se nirrepetiha ta' għax għandi bżonna jien u għan naħseb għandkom bżonna intom ukoll. Kull ma nagħmlu għal Alla. U komplet. U hekk ma nista' nitlef xejn, anzi jiena dejjem imħallsa tajjeb ħafna għal dak kollu li nagħmel mal-proxmu. U komplet, naf li dan ma jistax ikun. Iżda, kieku Alla kellu lanqas biss jagħti każ tal-emil tajjeb tiegħi, ma kont nitħawwad xejn. Jiena hekk inħobbu illi nitenna nagħtih gost bla ma jintebaħ li kont jien. Nagħtih gost bla ma nintebaħ li kont jien. Għax, meta jkun jaf bl-emil tiegħi u jarah, dan ikollu jħallasni tiegħu. Imma jien ma rridux joqgħod jieħu din il-biċċa xogħol. Araw il-ħlewwa ta' li kienet tuża ma' dan Ġesu tagħha. Nużaw is-semmija l-istess ħbiberija ma' Alla tagħna. Fil-15 ta' Mejju tajt. Jiena ħinja ħafna li dal-waqt semmur is-sema. Iżda, meta niftakar f'dan il-kliem tal-mulej li jgħid jien ġej dal-waqt u mija jinġib il-ħlas ħalli r-rot lil kull wieħed skont ma ħaqqu għal emilu. Ngħid lil nnifsi ta' Teres li tassew li sejjer jitħawwad minħabba fija għax ma għandi ebda emil tajjeb. Araw kemm kienet umli, il-ħin kollu tagħmel it-tajjeb u tgħid li ma għandha ebda emejjel tajba. U tkompli. U allura ma jkunx jista' jħallasni skont ma ħaqni għal emili, imma ma ġara xejn. Għaxara u jħallasni skont ma ħaqqu u nnifsu għal-emilu. Kemm għandha talim xittina u ġvera dil-qaddisa is-semmija. Persuna li verament ħabbet lill-Alla tagħha. Tajtu kol moment minnhom. Nissilt fija ħsieb ekkoli ta' dak li tkun is-sema illi xi drabi nistaqsi li l-nifsi x'jista' jagħtini Alla wara mewti sabiex iħallini mistaġba bih. It-tama tiegħi hija hekk qawwija, hija ħaġa ta' għena hekk kbira lija u mhux biss f'dak li nħoss, imma aktar u aktar f'dak li nemmen, illi sabiex itemm it-tamiet kollha tiegħi hija meħtieġa xi ħaġa li tmullem minn kull ħsieb tal-bniedem. Aktar milli nitlifa imma din it-tama nażel li nżomma fija bla tmiem. Fl-aħħar mill-aħħar, diġà qiegħda naħseb waħdi li jekk stess ma nibqax mistaġba diqta ġiri kisa jħilla u m'hemm xejn tistaġeb bih, qalet nagħmel ta' birruħi li qiegħda nistaġeb ħalli noġob lill-Alla. Ma hemm ebda periklu li sejra nħalli ħjara li ma sibx dak li konti li nistenna. Nara kif nagħmel biex hu ma jintebaħ b'xejn. Barra minn hekk żgur li dejjem nara x'mezzi nkun nista' noħloq biex inkun ħinja. Bħalma tafu uħt, biex nasal għal dan jien għandi l-modi żgħar tiegħi u dawn qatt
ma jonqsuni. Imbagħad, ara wasataj, li nara li l-Alla ħieni ikun biżejjed biex nitenna jien. U hawnhekk eżis semmija. Et naraw l-ispirtu ġenwin ta' tfulija spiritwali li dejjem għalmet u għexet il-qaddisa b'dan il-kliem li ma jistix ikun li jseħ kif qiegħda tgħidu, imma jitritturi li l-Alla dejjem ridet tħobbu għalih innifsu u mhux għal dak li sata jagħti lilha. Le, imħabba kbira għal Ġesu. U hawnhekk qabel nispiċċaw is-semmija nitolbu lil mulej tagħna biex permezz ta' din il-qaddisa innissel fija u fik din l-imħabba li kellha hi inħobbuh lil Ġesu iva għalih innifsu u mhux għal dak li jista' jagħtina. Nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer?